Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell għal summit tal-Kunsill Ewropew. Dan huwa l-ewwel summit li qed jattendi għalih wara r-rebħa fl-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li għadda. Fuq l-aġenda 27 mexxej Ewropej hemm il-gwerer fl-Ukrajna u fil-Vant Nofsani, il-kompetittività u l-isfidi ekonomiċi globali kif ukoll il-budget Ewropew li jmiss għas-snin bejn l-2028 u l-2034. Il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa spjega li fid-diskussjoni fuq il-budget il-Presidenza Ċipriotta se ppreżenta l-ewwel ċifri biex jiġu nnegozjati bil-għan aħħari li jkun qbil sal-aħħar dan is-sena taħt il-Presidenza Irlandiża. Qabel is-summit ukoll, il-Prim Ministru Malti attenda għall-laqgħa tal-Friends of Cohesion flimkien ma' numru ta' mexxejja Ewropej fuq il-midja soċjali u qal li flimkien ir-reġgħu ikkonfermaw li l-politika ta' koeżjoni hija importanti għall kompetittività, reżiljenza u l-prosperità madwar l-Unjoni Ewropea. Sattant fis-summit il-mexxej Ewropej se jisimgħu wkoll messaġġ mill-President Ukren Volodymyr Zelensky li jinsab preżenti fi Brussell dwar l-aħħar żviluppi fil-gwerra fl-Ukrajna. F'kummenti lill-ġurnalisti, Costa tenna f'din il-ġimgħa kienet waħda storika l-Ukrajna hekk kif bdew formalment in-negozjati biex il-pajjiż jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. It's been a historic week for Ukraine. On Monday, we opened formally the negotiations of the first cluster. It's a very important step towards the enlargement of the European Union and the full accession of Ukraine to the European Union.